Il-President tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia iddikjara li fi kważi 60 ruling li ta' kemm ilu fil-kariga dejjem osserva l-standing orders. Intervistat fil-programm Disset ftit tal-jiem wara li kellu ruling ikkontestat mill-kap tal-Oppożizzjoni permezz ta' mozzjoni, l-Speaker Farrugia esprima d-dispjaċir tiegħu dwar meta min jikkontesta ruling ma jkunx maraf sew dwar il-proċeduri. Jiena l-iktar tinkwetani Rian, skużani għax waqaftek ftit. Hija illi membru parlamentari u minnu Prim Ministru, kap ta' oppożizzjoni, mhux se nagħmel referenza għall-ebda individwu, però tal-inqas ir-rispett lejn pubbliku għandu jimmerita li inti tkun taf l-standing orders. Però Jiġifieri jekk int ma tkun taf ir-regolament tal-Kamra u tiċċallenġa ruling fuq xi ħaġa li qatt issa tagħmilha, għax ir-ruling huwa marbut mal-proċedura tittimxi magħha. Jien marbut ma' proċedura. Jien ma nistax naqbeż il-proċedura parlamentari biex nidher gustus hemm jew nidher gustus hawn. Fil-waqt li qal li m'għandix tkun attakkata l-istituzzjoni tal-Speaker għax din qiegħda hemm biex tipproteġi l-ogħla istituzzjoni tal-pajjiż, innota kif meta kien hemm diskussjoni dwar ruling li taw ma kienx etiku li jibqa' hemm. Mhijiex etika u jien għandi konflitt ta' interess immedjat illi nibqa' nippresedi. Għaliex waqt li qed isir id-dibattitu fuq il-mozzjoni biex tikkontesta ruling, jista' jqal inċident. Fejn tagħti ruling ieħor. Jien mhux nkun komdu nagħti dak ruling, mela importanti jkun hemm President ieħor. Issa f'dal każ tal-aħħar ruling, ovvjament jinkelli l-konfront biex nibqa' hemmhekk. Jien naħseb li dika kienet xi ħaġa li mill-iżbal wieħed għandu jitgħallem. Fil-programm li speaker żied jitkellem dwar kif wasal iż-żmien li jinbidlu ċertu standing orders fosthom id-diskorsi twal ta' 40 minuta li ddeskriva bħala twal wisq fil-waqt li laqa l-preżentazzjoni ta' abbozzi ta' liġijiet mill-Gvern li jżidu l-awtonomija tal-Parlament u l-iskrutinju fuq l-aġir tal-istess membri tal-Parlament. Mistoqsi dwar dak li qed jiġri quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi li qed jiskrutinja rapport dwar ix-xiri taż-żejt mill-Enemalta, l-Speaker sostna li tul il-proċess kien hemm diversi intoppi fosthom kawżi l-qorti dwar ix-xhieda ta' persuni li jidhru quddiem il-Kumitat. ċertu nies li huma involuti sew fil-politika ukoll qed jagħtu daqqatit fil-proċeduri tal-qorti. Xi ħaġa li tgħidli konflitt, jiena dan tal-konflitt anke din tal-etika, il-korrettezza. Għax int mhux li tkun trasparenti u tajda, anke l-korrettezza tiegħek.